il-5:30 ta' filgħodu. Nisbħu ħal-qormi quddiem l-offiċċju tal-Ministru Mary Louise Colleiro Preca. Bil-kemm sebaħ u l-offiċċju tiġa mimli bin-nies. Għax jafu li Mary Louise tibda taħdem kmieni, tasal il-Ministru. Grazzi, bonġu. U mill-ewwel tidħol l-uffiċċju biex tibda l-ġurnata tax-xogħol. Kif tasal Mary Louise, il-ġar tagħha jixtri ftira sħuna u jagħmlilha biċċa ħobs għala qormija. Ġieli ta' spiss. Mal-kafe, tara, n-nies biċċa ftira. Bisa timlijela. Iva, nagħmilha ftit perżu. Iva, da taħra. Nagħmillek biċċa. Din ġara oħra ta' Mary Louise u li l-President Colleiro Preca tiftakara żgħira. Inna nafuha minn kif kienet tifla żgħira. Ninketta lija għaġġiel id-dum sa nofs il-lejn. Taqdin nies. Dan Mark, xufir ta' Mary Louise. Mark imdorri kmieni wkoll. Kmieni dal-għodu, kull jumek. Kull jumek. L-lum qomt fit-3 flok qomt fl-4. Dan Tajrin, jaħdem ma' Mary Louise ukoll. Inqisha bħal ommi jiena Mary Louise. Inni naf qabel ma konna Valdieri mħaddet il-kariga, ħadimt magħha. Babli u tuħ peċir magħha fil-għodu bil-bonġu, qatt ma niddeq magħha. Jiena kon ngħid li forsi ibsa biex naħdem ma' mara, però magħha ħanajdek qed dawwart is-sib kollu tiegħi. Iż-żewġ xufiera jgħidulna li Mary Louise ma tantx tħobbu l-lussu. Kenna karozza lussuża fil-bidu ġifieri. X'in saret ta' fil-prezz kemm jgħid biex tinkera jtitli u b'set jinxamilt ħażin l-ewwel 15-il ġurnata. Għalt li naf kemm tiswa il-BMW jiena qed tala 60,000. Għalt li le kera, tala għalt li 60 euros kull jum, għalt li b'60 euros. Inferraħ ġiex titfab b'diżabilità. Għalt li minix lest, u dak in-nar ferrijiet ngħidu f'sija nbidlet il-karozza. U l-lussu tagħha li tara xatt ferħan. Hemm mittija l-ikbar peċir u l-lussu tagħha tarħa ma tfab b'diżabilità u anzjani u tkun tajta l-ikbar regali stajta bniedem. Tija tfab b'diżabilità u anzjani u tal-ġenn il-mara. Jew tfal żgħar ibsa biex tiddiskrivi l-karattru tagħha, tantu sabiħ. Tant li jmimni enerġija, l-karattru tal-ġenn, dik il-kelma tal-ġenn. Taħseb malaj u jkollha vision diġà tal-ħaġa kif se tagħmilha mill-bidu sal-aħħar. Anke jekk ma tkunx ittrasmettieta kollha mi tkun taf fejn tittasal. U mbagħad fil-kors tal-ħaġa waqt li tibda ssejra, inti tibda tinduna hija fil-proċess tibda tinduna x'kellha f'moħħha diġà. Sakemm qegħdin barra Mary Louise iċċempel il-ċas biex tirringrazzjah tal-ftira. Min ċempillek? Il-Ministru, biex tirringrazzjani tal-ftira. Dan għalih Mary Louise mhux il-President, imma r-Reġina. Dik ir-Reġina tagħna kienet ir-Reġina tagħna. Mary Louise tlesti mill-offiċċju f'ħal-qormi u jmiss li issa tmur għall-ewwel laqgħa ma' George Abela fil-Palazz ta' San Anton. Innotajna li n-nies jidħlu ftit imdejqin u joħorġu vera ferħanin. Vera jalla, kemm nixtieq ħafna nferraħ il-kulħadd. Nittamaw, nippruvaw imma. Imma ma' Mary Louise teħel dejjem. Naslu San Anton. Mary Louise tlesti mill-laqgħa privata mal-President. Tkellimna ftit fuq l-andament tax-xogħol li sew kbir li jagħmel il-President. Abela, tani background, tibrifjani, xempendenti, etc. Naturalment qasammi l-esperjenzi li għadda minnhom ukoll. Min San Anton immorru l-Ministeru, il-Belt. Kif tasal mill-ewwel issib in-nies jilqgħuha. U minn xi pari. Dan inqisu bħala l-workshop tiegħi, ġifieri mhux għaliex bażikament verament huwa l-workshop ġifieri ħafna karti u xajdulu minn hawnhekk qisu ngħidu hekk il-qalb tal-Ministeru minn fejn joħorġu l-affarijiet imbagħad
Kif tidħol uffiċċju, Mary Louise issib rigal. Grazzi. Għamil ġmien ta' regal. Thank you. How nice, proset. Sorpriza, ġabni n-nidar ftit iktar. Iżar, ġifiri, irridu nammettu. Illa, miex ġmien. Grazzi, Rej, thank you. Issa, ovvjament se nkun qiegħda għaddejja bil-laqat normali. Laqat jiġifieri. Iva, back to back, kunu ftit mhux ħażin jiġifieri wara xulxin. Sakemm Mary Louise għaddejja bil-laqat, nitkellmu ma' Ray Arpa, il-koordinatur tal-Ministeru. Ma taqafx taħdem? Però mhux tippretendi xi ħaġa ma tħadd ieħor li mhix kapaċi tagħmel id-doppju tiegħu? Tapprezza, kultant taqbżilha? Ma għax kontri x-xogħol isir li jsir tajjeb u kemm jista' jkun nagħmlu xogħol kwantitattiv u kwalitattiv. Mary Louise tlesti mill-laqat. Bil-mixja allura ħammur sejrin ħej. Għak fejn nistaw bil-mixi ġol-belt, immorru bil-mixi, bonġu, bon appetito. Ma' Mary Louise nimxu sal-ġnien ta' Hastings għal-intervista ma' Colin Fitz għal First Magazine. Il-First Magazine joħdula xi ritratti. Imma Mary Louise ma danx tħobb tippoża. Kif qed tħossa Ma nafx nistejġja ruħi xejn, jien naturali, imma but I want to please, ġifieri għallu. I want to please them, għax laqas itra bil-laqadu. Dejja toqgħod tippoża. Le, għax jiena naturali, ġifieri. Jiena nisti. Ġifieri jiena ħadd ma jemmel li nisti manka nidħol pereżempju ġo sala mimlija nies. Nkun nixtieq taf kif kieku nista' ġifieri ntella l-art fuqi, sakemm nasal fejn għandi nasal. U mbagħad nibda niffoka nara minn hemm. Oġbok jew ir-ritratt? Jiena inħalli fidej Melissa. Imma issa bħala President, Mary Louise se jkollha ħafna aktar okkażjonijiet bħal daw. Ġifieri issa nibda ngħid ir-ritratti huma parti mix-xogħol tiegħi. Naħseb hekk ikolli nibda nagħmel. Ma' Mary Louise nitkellmu dwar omma u tgħidilna li kienet lena tagħha tħitilhom il-ħwejjeġ. Kella l-kamra fejn kull biċċa drab li toġoba tixtriha, ġifieri kellha kamra kollha drappijiet isek għandek ħanut bl-aċċessorji b'kollox. So min jaf aħna gawdejna ftit magħha. Minn Hastings illestu u mmorru lura l-Ministeru. Ma' Mary Louise immorru bil-Żebbuġa. Għat-tnedija ta' servizz ta' Customer Care fil-Kunsill Lokali ta' Bil-Żebbuġa. Customer Care dwar is-sigurtà soċjali. Thank you so much. Mary Louise tmur lura l-Ministeru għal aktar laqat. Nitkellmu mas-segretarji tal-Ministru. Billi taġġel aħna ovvjament drajna s-sistema tagħha li rridu nlaħqu magħha u max-xogħol kollu li tħallilna wara biex naħdmu. Il-mara hija Ministru għal poplu kollu, m'hemmx ġifieri tad-distrett tagħha biss għal kulħadd. Mal-Ministru nimxu għall-Parlament. Mxejtuha? Mxejnija, ħan iċċaqlaq ftit għax innaħuż bil-qeda. 12 sija xogħol. Diġà. Jispiċċa l-Parlament u l-Ministru toħroġ. Il-President iġġiet tgħidilna li ta' sikwit tmur tara lil ħal ormi jilagħbu l-futbol. Imma Mary Louise tifhem fil-futbol. Le laqqax xejn. U jippruvaw dejjem jispjegaw l-regoli u ma nagħmel qatt. Ngħidu naħudu paċenzja ħalluni nieħu gost f'dil-arja tal-ground ġifieri. U nifhimha kif nifhem jien ġifieri l-logħba. Wara ġurnata twila ta' xogħol, Mary Louise tgħidilna li għaliha x-xogħol huwa importanti ħafna. Alla volja dejjem ngħid li jiena rrid immut naħdem.
ġifiri ħalli nibqa. Mal-President il-ġdid nispiċċaw il-ġurnata bi frażi li kien jgħid Nelson Mandela. Il-faqar mhux naturali. Għamlu l-bniedem, u allura jista' jħottu l-bniedem. Ciao, saħħa, good night. Grazzi ħafna ħafna. Thank you.